Nsabu san Irmu fejet jagħmlu Malta Design Week u ħanitkellmu fuq dan is-smartphone. L-HTC One, it-tieni ġenerazzjoni, l-M8. Meta tħares lej d-dizin tal-HTC One M7 komparat ma l-HTC One M8 tinduna li huma simili ħafna. L-M8 il-ġdid ovvjament huwa ħarira ikbar peress li palissa l-moda hija screens kbar. Ukoll huwa magħmul design fimija mill-ħadid, id-differenza mill-ġdid tal-antik, il-ġdid huwa iktar smooth, il-vantaġġ forsi li jiżlu iktar minn idejk. Min ġewwa għandu l-istess specifications li għandu Samsung Galaxy S5, HTC ikkonċentraw iktar fuq id-dizin. Ukoll fuq għandu infrared blaster, xi fisser da jfisser li jintkom tistgħu tużaw il-mobile biex tikkontrollaw kull device li għandkom id-dar li jaħdem bir-remote control. Peress li fid-dinja tal-smartphones eżisti ħafna kompetizzjoni, kull kumpanija toħroġ xi ħaġa differenti. U HTC għal dan il-model ħarġu wkoll il-Dock View Cover. Dan huwa cover li apparti milli jipproteġilek l-screen ukoll permezz ta' LED żgħar jurik jekk ikollok xi telefonata jew xi SMS u tista' tirrispondi mingħajr ma tiftaħ il-cover. Verżjoni wkoll l-M8 jiġifieri tieni ġenerazzjoni rġgħu daħlu il-micro SD card, jiġifieri intkom tistgħu żidu l-memorja sa 128 gig. Ukoll żammu l-istess tip ta' kamera li hija 4 megapixel imma ultra megapixel dak il-feature li skont l-HTC bażikament ikabru id-daqs tas-sensors sa' kull pixel fis-sensor allura jrid tħol iktar dawl. U issa żiedu din il-lenti oħra. Din mhijiex hemm għal 3D photography, hija 2 megapixel edha hemm għal depth of field. Imma x'tagħmel eżatt? Ħanaraw flimkien. Mela ħantikom eżempju, mela ħaniħu ritratt ta' dan is-siġġu. Mela l-ewwel ovvjament niffoka b'subajja kif tagħmel normalment u tara mill-ewwel kemmu fas l-autofocus ta' dan il-HTC. Wara li jiena l-estate niħu il-ritratt, permezz ta' t-tieni kamera nista' nbiddel il-focus wara li ħadtu. Eżempju, nixtieq li s-siġġu jkun fil-focus u l-background jkun out of focus, nista' nafas fuq is-siġġu u s-siġġu biss jiġi in focus biex jinqala' iktar mir-ritratt jew tagħmel l-oppost. Ukoll apparti minn hekk it-tieni lenti tista' tagħmel dan it-3D effect. Ġifieri wara li tieħu r-ritratt, jekk tmexxi l-mobile il-gyroscope tal-mobile inti jisek qed tiċċaqla minn naħa l-oħra u hija qed jagħtih dak it-3D effect. Il-performance hija inkredibbli, infatti meta tużah kważi kważi tħossok qed tuża l-Android oriġinali, imma d-verżjoni hija modifikata mill-HTC għandha Sense 6 u meta tużah tara li Sense 6 tagħmel differenza li l-Android kważi kważi jogħġbok iktar b'din modifikazzjoni. Feature li żammu huma il-boom sound speakers peress li kellhom feedback tajjeb ħafna min-nies meta ħarġu l-HTC One M7 ukoll ovvjament daħluhom fl-M8. Ma nafx kif il-kumpaniji kbar bħal Samsung u Apple ma jiddeċidux jidaħlu speakers tajbin fid-devices tagħhom. Għax għalissa dan huwa l-smartphone bl-aħjar speakers u l-aħjar sound fid-dinja. L-aħħar żewġ features tamara li ma semmejniex huma li għandu dual flash bħalli għandu l-iPhone 5S li inti meta tieħu ittratt fid-dlam ma jbiddilx daqshekk il-kulur tal-ġilda jipprova jżomma reali kemm possibbli, ukoll għandu front-facing camera ta' 5 megapixel li sfortunatament HTC neħowil stabilization. Dik kienet feature tajba fl-M7 ma m'hemmx tagħmel, imma overall għalija HTC reġgħu għamluha. Meta ħarġu l-M7 kienet smartphone verament tal-ġen, issa ħarġu l-M8 huwa mhux bħalu imma aħjar. Thank you.